Numru ta' deputati nazzjonalisti stqarrow The Times li kienu xokjati meta saru jafu bir-reżenja ħabta u sabta ta' Martes Portelli minn deputat nazzjonalista. Times, deputat veteran nazzjonalista stqar li ma kienx jagħmel sens li bħall-erba' fost il-ġimgħa, Portelli sparixxiet mill-attivitajiet kollha relatati mal-Parlament u tal-Partit. Xi ħaġa hemm fin-nofs, saħaq id-deputat veteran nazzjonalista. Ftit tal-ġimgħat wara li ħabbret ir-reżenja tagħha, Martes Portelli li sa ftit xhur ilu kienet ir-rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista fuq il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar, assumit il-kariga ta' Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi. Mal-ġurnalista Times Portelli xejnet għajdut li kellhom sorsi fil-Partit Nazzjonalista li xi persuni kellhom materjal kompromettenti tagħha li jorbota mas-settur tal-kostruzzjoni. Hawnhekk hija stqarret li din hija storja frivola vvintata minn persuni li ma jagħmlu xejn għajr li jitfgħu it-tajna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.